It-tlieta filgħodu ġiet imnedija l-iskema ta' rivużjoni tal-Gozo Back Office li waħda mill-miżuri ewlenin fil-budget għal din is-sena. Din l-iskema hija mmirata kemm sabiex tattira investiment barrani f'Għawdex kif ukoll kumpaniji Maltin wawċin, dan sabiex jinħoloq ukoll xogħol ta' kwalità u sostenibbli f'Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri ħabbar li l-impjiegi ġodda f'Għawdex li jiġu klassifikati bħala back office mill-ewwel ta' Marzu 2020 ser ikunu jistgħu jgawdu minn rimbors ta' salarju li jkun ikkalkulat skont il-paga tal-impjegat. Kull kumpanija tista' tgawdi minn massimu ta' 65,000 euro fis-sena minn din l-iskema. Min-naħa l-oħra, direttur tat-Turiżmu u l-Iżvilupp Ekonomiku fih dan il-Ministeru għal Għawdex Ronald Sultana spjega li fil-fatt hemm tliet saffi ta' salarji fejn aktar ma tkun għolja l-paga, aktar ikun ir-rimpors tas-salarju li tkun tista' tibbenefika minnu il-kumpanija. L-ammonti ta' rimborsi tas-salarju għal kull ħaddiem ivarjaw minn minimu ta' 4,500 euro sa 8,000 euro fis-sena. F'kummenti l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li l-għanijiet ewlenin ta' din l-iskema huma li jinkoraġixxu entitajiet privati jestendu, ikabru u jinvestu fl-opera tagħhom fil-Gżira Awċija. Għaldaqstant inħajjar il-kumpaniji kollha li huma mod partikolari bbażati ġewwa Malta kif ukoll l-employees ta' dawn l-istess kumpaniji sabiex ħeġġu l-employers tagħhom u fil-waqt li l-employers tagħhom ukoll jikkunsidraw li jagħmlu użu minn din l-iskema sabiex huma wkoll ikun jistgħu jibbenefikaw propju b'mod finanzjarju sabiex jinħoloq fl-aħħar mill-aħħar xogħol ġewwa Għawdex.